L-aħbar tal-mewt tal-kantawtur u ikona tal-mużika Taljana Lucio Dalla ftit jiem qabel jalaq sninu fl-4 ta' Marzu li ġej kienet xokka l-miljuni ta' dilettanti tal-mużika. Lucio Dalla kien għadu attiv ferm fix-xena mużikali u fil-fatt l-aħħar darba li der fil-pubbliku kien propju fil-Festival ta' Sanremo ta' dis-sena li sar ftit tal-ġimgħatilu. Ix-xukjat ukoll b'din l-aħbar it-tenur Malti Joseph Calleja li s-sajf li għadda Lucio Dalla kien il-mistieden speċjali tiegħu waqt il-kunċert li tella fuq il-Fosos tal-Furjana. Meta sirt naf bl-aħbar li miet kont qed insuq propju l-għedar tiegħi melliħa u kont ixxokjat ħafna dan ftit xurilu kien kollu sew, nitqu nċajtaw, eċetera. U meta ovvjament waslet l-aħbar ħadetni ħażin ħafna għax ovvjament konna ġiljan qed nibgħatu messaġġi bil-mobile lil xulxin u meta bidem imut f'daqqa hekk ovvjament huwa dejjem xokk. F'Mejju tal-2008 tliet snin qabel il-kunċert ta' Calleja Dalla kien ta' kunċert ieħor mill-isba f'pajjiżna, din id-darba fl-MFCC f'Taqali. Fil-kunċert tas-sena l-oħra t-tenur Malti Joseph Calleja kellu l-opportunità li jkanta l-kanzunetta tant popolari Caruso ma' Lucio Dalla quddiem l-udjenza Maltija. Joseph Calleja jirrakkontalna kif iltaqa' ma' Lucio Dalla. Lucio Dalla l-ewwel darba li ntqajna kont qed nirrehearsja fil-sedi tal-orkestra fil-armonika il-Furjana u daħal waqt li kont qed nirrehearsja mal-pjanista propju Diska Caruso. U mali spiċċajt għalina kif ħaninstema' miegħek għax hemmhekk ma konniex qegħdin niġu mikrofonati, però konna ovvjament qed inkantaw bl-akustika biss mingħajr amplifikazzjoni. U binna mill-ewwel u apprezza ħafna l-fatt li aħna l-Maltin viċin ħafna il-kultura Taljana, ħafna minna nitkellmu bit-Taljan. U mbagħad fil-ġurnata tal-kunċert insomma naħseb li l-kemistrija bejnietna naħseb li kulħadd ra. Lucio Dalla mitbattak ta' qalb fl-età ta' 68 sena fl-Iżvizzera fejn kienet jagħti sensiela ta' kunċerti.